F'April li ġej mistenni jkun hawn il-magni li jagħtu rifużjoni għal kontenituri tal-plastik. Fil-Parlament il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia spjega kif hemm konsorzju privat li se jħaddem din l-iskema. Saħaq li biex naslu għal dan l-iżvilupp importanti favur l-ambjent hemm bżonn tliet affarijiet. Il-Ministru Farrugia spjega li hemm il-ħtieġa ta' liġi li l-Gvern fassala u tinsab fi stadju avvanzat biex tidħol fis-seħħ. Qal il-konsorzju privat imbagħad iħejji fabbrika f'Ħalfar li kważi inbniet. Il-Ministru Farrugia qal li mbagħad ikun hemm il-magni għall konsumaturi biex isir riċiklaġġ tal-plastik. Il-fatt li jkollok dawn il-reverse machines li permezz tagħhom ikunu jistgħu jinġabru dawn il-flexken. Bekk in-nies ikollhom opportunità illi idaħlu il-flexken ġewwa l-magna jieħdu token lura jew flus lura biex bekk inkun nistgħu niġbru sal-sena d-dieħla 70% ta' dak li jitpoġġa fis-suq. Fil-Parlament il-Ministru Aron Farrugia ċenna li l-iskema hija mħaddma mill-privat li wkoll għamel l-investiment u l-Gvern huwa biss ir-regolatur. Is-sabiħ tal-iskema mhuwiex illi ħassir imma ħassir mill-privat. Jiġifieri irresponsabilizzajna lill-importaturi u l-manifatturi tal-beverage containers, mhux tal-plastik biss, imma pereżempju tal-alluminju, tal-ħġieġ, tal-plastik u oħrajn. U allura jien peċir ngħid investiment tal-fuq minn 14 miljun euro illi qed jagħmel il-privat, il-Gvern met jonfoq xejn hawnhekk, il-Gvern qiegħed biss regolatur. Għandna is-Circular Economy Agency illi hija regolatur ta' din l-iskema. Malta hija fost l-ewwel 5 pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li għamlet bidla kbira billi l-ewwel ipprojbixxiet l-importazzjoni imbagħad il-beħ ta' plastik użat ta' darba. Il-Ministru Aron Farrugia saħaq li dan huwa fatt pożittiv l-impenn ta' Malta favur l-ambjent. Fl-aħħar xhur Malta triplat ir-riċiklaġġ tal-plastik tal-Maltin. Is-sena l-oħra l-Wasteserv qabżet l-ammont ta' skart riċiklat li kien immirat għal dik is-sena biex bekk kisret ir-rekord tal-ammont ta' skart riċiklat f'sena hekk kif ġew riċiklati aktar minn 17,000 tunnellata ta' materjal riċiklabbli. Sa qabel tmiem is-sena l-oħra r-rekord kien diġà inqabes b'1000 tunnellata.